Il-pillola maġika kif tafu ma teżistix u kella teżisti dil-pillola maġika illi biha ħanieħdu l-benefiċċji kollha tal-exercise dil-pillola tiswa probabbilment l-eluf kbar. Tajjeb, u hawn min jikkalkula illi meta niġbru il-benefiċċji tal-exercises kollha flimkien kieku teżisti pillola għalihom di tkun industrija ta' triljuni, mhux miljuni jew biljuni, triljuni tant biddel ħajjiet ta' nies. Imma il-koll nafu xiġri, illi nafu illi it-tweġiba għal ħafna issues fil-ħajja u għal-exercise, pero ħafna nies ma jagħmluhx. U nista' nifhem għalfejn u llum ħaniddiskuti ftit minnhom. Number 1, għandek min jibda jagħmel l-exercise kont l-istaġun. Mela pereżempju jiena ħanibda mur nimxi qabel is-sajf, u mbagħad ġie s-sajf bdejt innaqqas, bdejt nitażżen u erġajt tellajt aktar milli kelli. Hemm min jgħidli għax fejn immur ma nieħux pjaċir. Hemm min jgħidli għax fejn immur ma tantx issa mmur ta' spiss. Jew inkella hemm min jgħidli ma tantx għandi ħin. Irridaw kollha nifhem illi huma issues illi jagħmlu sens, tajjeb, u x'iridu nagħmlu insibu soluzzjoni għalihom. Għaliex? Għax l-aktar importanti mhuwiex kemm indum nagħmel l-exercise, jiġifieri aħna pereżempju NU Better Life, kemm innaxxar u anke online mid-dar, ħafna membri kull ma jiġu huwa nofsija kollox, nofsija minn tal-inqas darbtej fil-ġimgħa. Aħna nissuġġerixxu bejn darbtej u erba' avolja biex intikom idea nagħmlu sessions mit-tnejn sas-sibt, allura dak li jkun jista' mhux biss jiġi kważi li ma ħin irid, imma jista' jiġi li ma ġranet irid. Basta minn tal-inqas idaħħal tnejn, idealment bejn tnejn u erba' u forsi anke iktar għal min ilu jiġi iktar. Tajjeb? U f'din nofsija, apparti li ħajkun hemm il-mużika illi ħafna nies tistimulhom, tajjeb jieħdu gost biha. Il-coach illi ħatajdilna jew jgħidilna x'ħanagħmlu, kif nagħmluhom, u jduru magħna biex jaraw li qed nagħmluhom sew. U jaraw li qed nagħmluhom sew mhux ħabba l-injuries biss. Imma hemm saying bl-Ingliż jew bl-Amerikan, għażel inti x'tippreferi, illi jgħidlek go to exercise to practice, not to work out. X'jiġifieri? Għax meta inti qed tipprattika li tagħmel il-movimenti sew huwa ħafna iktar importanti milli tipprattika kemm ħadd għandel. Ġifieri bil-Malti jekk jiena ħanagħmel exercise ejja ngħidu s-sempliċi shoulder press. Dan il-moviment qed nurilkom bejt waħda bl-oħra qed inżomm il-mobile. Imma jiena tant qed nerfa' weight il qed neħel f'nofsu, tajjeb hemmhekk jiena kważi qed nagħmel l-ebda ġejt anzi riskju ta' injury. Mela aħjar innaqqas il-weight u nagħmel il-moviment sew għax grazzi għal din il-prattika ħajjiġu ħafna riżultati. Issa kif nafu wkoll il-pilloli meta aħna nibdew nidrawhom jibda jkollhom inqas effett fuqna. Jiġifieri ma nafx intom imma bla ma nsemmi l-isem meta nkunu tfal kienu jtuna dil-pillola pereżempju tal-uġigħ ta' ras illi għal-bidu kienet tisturdik forsi tibgħatek torqod. Fi żmien tgħid ħadd snejn tlieta u jisom qasadhom jagħmlu li xejn għax ġismek isir resistenti għalihom. Waqt li xi ħaġa sabiħa ħafna tal-exercise huwa li l-ġisem aktar ma jagħmel l-exercise sura ta' nies, issa ħaniġi tal-waqt li huwa l-exercise sura ta' nies, aktar ħajadatta għalih, aktar tista' timpruvja fuqu. Mela iktar ma għandek minnu, iktar għandek inti isek armamenti illi bihom il-vjaġġ tiegħek ħatamlu eħfef u aħjar. U dal-exercise li qed titkellem fuqu huwa dak l-exercise li jgħidulu weight training, resistance training. Kif semmejtilkom ftit illi nużaw weights ħfief jew moderati jew tqal għal min għandu l-esperjenza. Waqt li qed nibqgħu nagħmlu l-movimenti tajbin. Hemm exercises bħal pereżempju ngħidu aħna squats illi inti isek ħadd poġġi bil-qiegħda, tmisma' kważi siġġu ta' parsi u teġa' titla' l fuq. Hemm id-deadlifts dawk li inti ħadd titbaxxa kważi tilħaq subajk, eċetera. Qed ninduna li qed nagħmel flop biex nipprova nurikom l-exercise għax bejt waħda ma ħanagħmel xejn. Imma minn minnkom huwa familjari għandu idea ta' xi ngħid plus illi daw tistgħu tfittxuhom. Squats, lunges jgħidulhom ishom referenzi kif nagħmlu il-knisja pereżempju. Deadlifts illi jinstemaw li jisom ħajoqtluna ma assolutament li fil-fatt anka ħafna fizioterapisti jirrakkomandawhom għall-uġigħ tad-dar dimet li tkun qed tagħmilhom sew u biex aħna naraw li qed nagħmluhom sew. Importanti li idealment ikun hemm coach kwalifikat jew kwalifikata illi qed tarana x'qed nagħmlu kif qed nagħmluhom. Tajjeb, issa x'qed isir tajjeb ħafna b'daw it-tip ta' exercises ta' weight training jew ta' resistance training sejħilhom li trid. Kif nafu dejjem, kif semmejna ħafna drabi, il-logħba, speċjalment anka ta' obeżità, hija logħba ta' hormones. U meta aħna nagħmlu dat tip ta' training, hemm dak li jgħidulu il-youthful hormone profile.
illi inti il-hormones tiegħek kollha kemm huma iktar ma jgħaddi żmien u iktar ma tagħmel minn dan it-tip ta' training għat-tul ta' żmien, aktar inti ħajkun jixbaħ il-hormones tiegħek ta' meta kont iżgħar jew ta' xi ħadd li huwa iżgħar. Mela mhux ta' b'xejn naraw nies li ngħidu dik għandha 60 il-laħwa kemm tidher iżgħar, il-laħwa kemm għadha tajba. Mbagħad tara xi ħadd tgħid bis-serjetà dik għandha pereżempju 40 kemm tidher qisha intelqet, intefat lem, għax hija logħba kif qed ngħidu wkoll ta' hormones apart dak li jkun ta' kif iġib ruħu tal-posture, eċetera. Issa, x'ħan nagħmlu imbagħad hand in hand ma' dan it-tip ta' exercise. Grazzi għal dan it-tip ta' exercise, anka meta pereżempju bniedem iżid l-ikel, jiena niltaqa' ma' ħafna nies illi jgħiduli bdejt naħseb illi għax ħammur dak il-cruise jew għax ħansifer ħan niġi lura b'xi 5 kilo 6 żejda. Imma tal-iskantament ma tellajt xejn jew tellajt vera ftit. Dak għala meta s-soltu qabel ma kont nagħmel dat tip ta' training malli niżgiċċa naqra jien kont intella kollox lura u ntella miegħu. Is-sabiħ ta' dal-exercises li qed ngħidulhom resistance training, weight training, huwa illi meta inti qed iżid il-muscle tone tiegħek qed tolli l-metabolizmu mela anka fl-irqat tiegħek qed tkompli taħraq kaloriji illi inti normalment ma konx taħraqhom qabel għax ma kellekx dak il-muscle tone. Tajjeb, issa kien installajt magna li qed tkompli mal-proċess tiegħek ta' fat burn li tuża l-kaloriji li tużalek ix-xaħam għall-enerġija. Apparti minn hekk, ġisimna ħajsir aktar friendly mal-insulina. Insemmuha miljun darba hawnhekk illi waħda mill-akbar problemi tal-obeżità hija dik li jgħidula ir-reżistenza għall-insulina. Grazzi għal dan it-tip ta' training, ġismek ħajsir inqas resistenti għall-insulina, allura hemm ħafna inqas ċans illi ġismek jistorja ix-xaħam. Tajjeb, allura dan ħajajnek biex inti tkompli tużaħ, speċjalment jekk tipprattika dik li tat nirrepetu l-intermittent fasting. Tajjeb, ġifieri, dekka tista' tara ħafna videos li għandna fuqha wkoll. Mela ħanaqqadlek kollox flimkien. Il-koll nafu li l-exercise huwa soluzzjoni għal ħafna issues. Pillola maġika ma teżistix, għal grazzja talla minn flok din il-pillola għaw l-exercise. By far, l-aħjar exercise huwa dal-exercise li qed iħaddimlek il-muscles tiegħek, dan li sejjaħnilu weight training, resistance training. Ħantik farir tippratikaħ minn tal-inqas darbtej fil-ġimgħa. Idealment bej darbtej u 4 jew aktar, jiena qed nitkellem b'mod ġenerali hawnhekk ta' ġifieri, mhux għall-atleti għax għal xi atleta li jixtieq itejjeb il-ħin tiegħu f'xi sport partikolari dak għandu bżonn jitrenja aktar regolari, però aħna għalina li għandna xogħol, illi għandna familja, illi għandna responsabiltajiet oħrajn, naturalment li nsibu mqardik in-nofsija diġà jkun tajjeb ħafna. Nofsija kollox, tajjeb kif qed ngħidu, f'ambjent ta' nies illi bħalek qegħdin fl-istess dajsa nsejħula, jiġifieri inti ħatara nies li huma simili tiegħek. M'għandkomx pariri li pereżempju titrenjaw f'ambjent fejn hemm bodybuilders jew ballerini, diment li intom ma tixtuqux issiru bodybuilders jew ballerini. Tajjeb għax fejn hemm laqda hemm is-saħħa, jiena ħammur klabb tal-futbol, ħammur klabb tal-futbol tal-klabb li nissapportja jien. Mhux ta' fejn ikun hemm minn kollox tajjeb għax apparti tista' tispiċċa f'nofs il-ġlieda bla ma trid mhux ħadħossok komdu. Waqt li tkun fi klabb illi nies għandhom l-istess ammirazzjonijiet tiegħek, l-istess preferenzi tiegħek, awtomatikament huwa ħafna aħjar. U kif qed ngħidu dejjem importanti jkun hemm coach għax aħna mhux li sempliċement kemm inqandlu li kemm nerfgħu peace il imma li nipprattikaw il-movimenti kif suppost isiru. Għax ħafna aħjar ma nuża kważi xejn peace u nagħmilhom sew milli noqgħod nipprova nitqanżaħ u nagħmel u ma nkun qed nagħmel xejn sew. Naħseb dal-messaġġ wasal. Jekk għandek xi mistoqsijiet ibgħat li privatament, jekk ma nkunx nista' ngħinek nirreferik għand xi ħadd jew x'imkien ieħor, jiena Mattejus Grasso minn A New Better Life nawguralek is-saħħa u l-ġid.